minna dall-appoċ taħħom. Ma konna namlu xej. Allura sodisfat ħafna. Għandek xi forsi messaġġ għall-poplu tal-aħħar? Iva, ċertament, illi komplu b'das-sosten u b'dall-appoċ taħħom. Li najnu n-nies li huma vulnerabbli u li għandhom bżonn najnuna. I like going to kitchen garden because it's really nice and I play a lot there. Għatlu grazzi għal dak kollu li għamilt għal Martin Mawċin għax reċabela għem vera ek jisu għanna għafna xintalmu minnu. Għal-tajba li għandu kif meċa mal-poplu malti kollu. Baqa l-istess bniedem li ju determinat illi dak li jemmen fih jagħmlu, imma fl-istess ħin dejjem kien lest illi jikkonsidra u jisma'. Kellu hekk dik il-imħabba li seta' jifhem n-nies ta' triq x'kienu jħossu, x'kienu jgħattu, minn kollox jiġifieri sar kienu magħna. Baqa' dejjem man-nies jinżel man-nies, insomma jieħu jara nies ikellem in-nies fit-triq u dan u raġel. Fejjider l-raġen mill-ħjaru. Baqa għomli, jemtul il-ħames snin li għamet fil-presidenza tijaw, għamel ħafna ġitu kol. Tanti għom bidem saqek mal-art, zom veru l-zbaħ proverbi, jekk zom saqek mal-art, kun tafx qed jiġri madwarek, u għan si tamila man-nies, iktar issir nies, jekk tinqata' minn man-nies, daqs jekk dom t-nies. Superman, f'kollox,